Il-ħames ħadd tal-Għid. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, meta Sawl wasal Ġerusalemm, beda jfittex li jissieħeb mad-dixxipli. Imma l-kol kienu jibżgħu minnu, għax ma kinux emnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu u ħadu miegħu għand l-Apostli. U qalilhom kif Sawl kien ran il-mulej fit-triq u semgħu ikellmu u kif f'Damasku kien tkellem b'wiċċu minn quddiem fl-isem ta' Ġesu. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-lut Griegi u jiddiskuti magħhom. Iżda huma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u batuh tarsu. Il-Knisja kienet fis-Slim fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem bil-biża tal-mulej u tiżdied flatt bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Mulej. Natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Irrott il-wedied tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jixbgħu. Ifaħlu l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Jiftakru t-truf kollha tal-art. U jerġaw lura lejn il-mulej u quddiemu jinxteħtu r-ratezz kollha tal-ġnus. Lilu jqimu il-bnedmin li jmutu, quddiemu jmil kull min niżel ġat-trab u għalih tgħix ruħi. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi, ixandru il-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwieled. Dan għamlu l-mulej. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi. Ma nħobbux bil-klim u t-paċ-piċ, imma bl-emil u bil-sewa. Min dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna. Jekk il-kuxjenza iċċawfarna, għax Alla u aqwa mill-kuxjenza tagħna, u hu jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċamfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l xulxin. Kif wissina hu? Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa, u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li jagħtilkom: ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-friaj. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad friaj bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il glorja ta' Missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu.